Il-Korp tal-Pulizija għandu 120 membru ġdid. Wara 14 ġimgħa ta' taħriġ dawn ir-rekluti ddaħlu formalment fil-Korp tal-Pulizija il-ġimgħa filgħodu biex il-pajjiż kompla jinvesti f'dan il-korp li hu responsabbli miż-żamma tal-ordni f'pajjiżna. Il-taħriġ kien wieħed mifrux minn dak fiżiku għal dak akademiku u issa l-Pulizija jibdew isibu posthom fl-assess madwar il-pajjiż. Il-kontistabli Brady Sammut li ngħata l-unur tal-aqwa reklutat tkellem dwar kif l-aħħar ġimgħat kienu ta' sfida, iżda issa kollox uffukat fuq l-ikbar sfida, il-ħajja fil-korp. Ovvjament dejjem irridu nidħlu b'qalb kbira għal sfidi ġodda, ma blajnuna tal-Structures Lectures għaddejna minn ħafna sfidi u kapaċi naffrontaw il-ħajja ta' barra mill-akkademja. Fost ir-rekluti kien hemm 28 mara bi Krista Armeni titkellem dwar kif it-taħriġ ħejja lil kulħadd bl-istess mod. Naturalment, kulħadd ikollu l-aspett favorit tiegħu. L-iktar qasam li oġobni huwa dak fejn prattikajna bl-użu tal-arma. Illum il-ġurnata nafu li l-arma hija bżonn juża ħafna fil-korp tal-pulizija u għalija kienet esperjenza ġdida fejn qatt ma msejt arma b'idejja u tallimna ħafna affarijiet fosthom safeties, kif għandna niħendiljawha u kif meta nistgħu nużawha. Il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Carmelo Abela tkellem dwar l-investiment kemm fil-Korp tal-Pulizija kif ukoll fil-Pulizija nfushom. Fil-fatt dan huwa l-ewwel reklutaġġ wara taħriġ bis-sistema tal-Akkademja. Il-ħsieb huwa li jkollna aktar korsijiet għal mhux biss waqt ir-reklutaġġ imma anke korsijiet li jkun jistgħu jiġu segwiti minn diversi persuni fil-korpi dixxiplinati tagħna u li jkunu akkreditati. U allura kien ta' sodisfazzjon akbar li dan l-ewwel kors li seħħ taħt l-Akkademja għal korpi dixxiplinati jekk kif imwaqfa f'Awwissu ta' din is-sena ġara fejn batna messaġġ qawwi li l-Akkademja qed hemmhekk biex tkompli tagħti l-appoġġ tagħha u t-taħriġ tagħha lill-persuni kollha fil-korpi dixxiplinati. Fl-aħħar snin 260 membru tal-Pulizija attendew taħriġ barra minn pajjiżna f'oqsma bħal forensika, reati ekonomiċi, cybercrime u traffikar ta' persuni. Fil-waqt li fl-aħħar 3 snin ingħaqdu mal-Korp tal-Pulizija madwar 350 uffiċjal ġdid. Bil-ħsieb ikun li jkun hemm iktar reklutaġġi biex il-Korp tal-Pulizija ikun jista' jaqdi aħjar il-funzjonijiet tiegħu.